Il-President George Vella nieda l-Funrun li se ssir fl-20 ta' Novembru li ġej b'mixja jew ġirja minn 4 lokalitajiet sa Pjazza San George quddiem il-Palazz il-Belt Valletta. Waqt li ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jieħu sem, il-President Vella qal li jinsab ħerqan ħafna li se jerġa' jiltaqa' man-nies f'mixja flimkien ta' solidarjetà li se tibda minn Raħal Ġdid tal-Qroq u Santa Venera. Il-ġirja se tibda mis-Saqqajja. Il-President qal li dan huwa avvenimenti li fih il-poplu Malti għandu okkażjoni fejn juri l-għaqda nazzjonali. Sfortunatament meta naqraw il-medja u naraw is-social media, jessu kulħadd biġilet ma' xulxin f'dal-pajjiż, kulħadd jajjar wieħed lill-ieħor, kulħadd jinsulta wieħed lill-ieħor, li mhuwiex in-natura tal-poplu Malti. Poplu Malti qalbu tajba, poplu Malti iħobb il-ġirien tiegħu, iħobb il-lajru, u jiena sab okkażjonijiet bħal dawn huma fejn irridu nuru l-għaqda nazzjonali. Preżenti għat-tnedija kien hemm is-Sinjura Mirjam Vella, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava, il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Isport Graham Bencini, il-Ministru Clifton Grima u numru ta' personalitajiet oħrajn. Mis-Sibt il-Kunsilli Lokali se jibdew jirreġistraw lil pubbliku għal Funrun. L-applikazzjonijiet se jibdew jintlaqgħu wkoll mill-Kitchen Garden, mill-Palazz ta' San Anton, mill-Uffiċċju tal-Community Chest Fund fil-Belt u mill-Kumplessi ta' Sport Malta.